Saint Teresa of the Roses, I will come to you each night, near the altar in the chapel. I will pray by candlelight. Saint Teresa of the Roses, won't you kindly hear my prayer? Give your blessings to my sweetheart and the love that we both share. Won't you guide us and protect us through the years that lie ahead? Won't you fill our hearts with sunshine on the day that we are wed? You're the little flower of heaven, guiding all who come to you. Saint Teresa of the Roses, I know you'll make my prayer come true. Won't you fill our hearts with sunshine on the day that we are wed? You're the little flower of heaven, guiding all who come to you. Saint Teresa of the Roses, I know you'll make my prayer come true. Saint Teresa of the Roses, I know you'll make my prayer come true. Jien Sister Teresa, insellimlek u nilqek għal programm ieħor. Santa Teresa tal-Bambin Ġesu tallimna il-paċi miegħek. Insejħu Trinità Qaddisa fostna fl-isem tal-Missier, tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Ninġabru eżissemmija ngħidu din it-talba verament sabiħa. Alla ta' mħabba bla qis. Inti wett is-saltna tiegħek li ċkejknin u lumli. Enna nimxu fit-triq tal-fiduċja li se tallimna Santa Teresa tal-Bambin Ġesu, fiduċja fik Ġesu, sabiex bit-talb tagħha għana naslu biex narfu l-glorja tiegħek għal dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Mela qegħdin eżissemmija nitħarġu u nimxu pass pass fil-ħajja ma' din il-qaddisa fejn waslet issa fl-età li tirċievi l-ewwel tqarbina u qed tiġi mħejjija tant tajjeb. Kienet tant ferħana li qed tiġi imħejjija tant tajjeb. Ekku qed tikteb lill-oħta u tgħidilha inti kont għamiltli 3 xhur qabel l-ewwel tqarbina tiegħi tassew li dan enni inħejji qalbi bħaġa wara l-oħra b'mod li ma jgħajjikx għax għalkemm minn żmien qabel kont diġà ħejjejt qalbi kien meħtieġ li nagħtiha ħeġġa ġdida, kien meħtieġ li nimliha bi fjuri ġodda biex Ġesu jkun jista' jistrieħ u jieħu gost fiha. Qed tgħidilha l-oħta kull ġimgħa kont tiktibli jittra żgħira u ħelwa li kienet timla lil ruħi biħsibijiet profondi u tenni nitħarreġ fil-virtù. Dan kien ta' faraġ għall-imsejkna u ċkejkna bintek li kienet qiegħda tagħmel sagrifiċċju kbir meta kellha tara li ma kienx qed tkun imħejjija kull filgħaxija fuq il-kubtejk kif kienet għamlet l-Aziza Ċelin x'qabel ma daħlet soru Polin kienet tgħin lil Ċelin biex tipprepara ruħha l-ewwel tqarbina. Kien hemm Mari li ħadet post Polina lija. Jien kont noqgħod fuq il-kubteja u nisma' bil-ħerqa
dak li kienet tgħidli kien jidhirli li qalba kollha kbira ġeneruża għaddit fija. Bħalma l-gwerrieri magħrufa qalmu lil uliedhom is-sena tal-almi. Hekk ukoll hi kienet tkellimni fuq it-taqbidiet tal-ħajja u fuq il-palma li tingħata lir-rebbieħa. Kienet tkellimni wkoll fuq il-għana li ma jintem qatt u li jista' jitrekken bil-ħeffa kuljum u fuq kemm kienet xorti ħażina li wieħed jibqa' dej bla ma jtawwa lidu biex jiġbru. Imbagħad kienet tfissilli l-mod kif insir qaddisa permezz isimgħuha tal-fedeltà fil-ħwejjeġ l-aktar żgħar. Barra minn hekk tatni fuljett dwar iċ-ċaħda li jien kont nimmedita fuqu u nitaxxaq bih. Kemm kienet elokwenti din il-għażiża parrina tiegħi. Kieku kont nixtieq li ma kontx inkun waħdi nisma' it-tagħlim profond tagħha. Kont inħossha hekk tmissli lil qalbi illi fis-sempliċità tiegħi kont nemmen li l-akbar midinbin kienu żgur iħossuhom imqanqla bħali u li waqt li jħallu warajhom il-għana kollu tagħhom li jgħaddi ma kienu jkunu jridu jiksbu xejn aktar li f'dak tas-sema. F'dak iż-żmien ħadd ma kien għallimni il-mod kif nagħmel l-orazzjoni, dana kollu jien kelli xewqa ħerqana li nagħmilha. Imma Mari billi rat li kont wajba biżżejjed ma ħallitniex nagħmel ħlief it-talb tiegħi. Jum minnhom waħda mill-għalliema tal-abazzija staqsitni x'kont naqgħod nagħmel fil-jiem ta' vaganza. Meta kont insib ruħi waħdi, qedtilha li kont immur wara s-sodda f'rokna vojta li kien hemm u li kienet ħaġa ħafifa li nagħlaq bil-pultiera tas-sodda u hemm kont noqgħod naħseb. Imma fuq xiex toqgħod taħseb? Staqsitni. Noqgħod naħseb fuq Alla, fuq il-ħajja, fuq l-eternità. Fl-aħħar mill-aħħar noqgħod naħseb. Dilla-għalliema soru twajba daħqet ħafna bija u l-qudiem kienet tħobb tfakkarni fiż-żmien meta kont noqgħod naħseb u tistaqsini jekk kont ċadni naħseb. Issa nifhem li kont nagħmel l-orazzjoni bla ma kont naf u li Alla kien diġà qiegħed jallimni. Nitlob bil-moħbi. It-tliet xhur ta' tħejjija għaddew jiġru u malaj kelli nidħol firtir. Għal dan il-għan kelli nsir studenta interna li norqod ukoll fl-abazzija. Lanqas biss nista' ngħid it-tifkira ħelwa li ħalla fija dan l-irtir u tassew li jekk sofrejt bosta fil-kulleġġ ġejt imħallsa tajjeb ħafna bilena li ma jitfissirx ta' dawn il-jiem moddija fl-istennija ta' Ġesu. Ma nemminx li xi ħadd jista' jitenna b'dan il-ferħ ġewwieni barra mill-komunitajiet reliġjużi. Billi l-att ta' tfal bniet kienu żgħir kienet ħaġa ħafifa li jieħdu ħsieb partikolari ta' kull waħda u ta' bilħaq li l-għalliema tagħna f'dak il-waqt ingħataw kollha kemm huma lilna b'imħabba materna. Li ħadu ħsibi aktar minn sħabi l-oħra u kull filgħaxija l-ewwel għalliema kienet tiġi bil-lampa tagħha u tbusni fis-sodda waqt li turini mħabba kbira. Lejla waħda imqanla quddiem tjubita miegħi qedtilha li kont sejra nafdala sigriet. Waqt li ħriġt il-ktejjeb prezzjuż li kelli taħt l-imħadda u rejtula bajnejja jiddu bil-ferħ. Filgħodu kont insiba ħaġa sabiħa li nara l-istudenti kollha iqumu fuq riġlejhom malli jistempħu u li nagħmel bħalhom jien ukoll.
Ma jien ma kontx imdorrija nilbes waħdi. Mari ma kienitx hemm biex tagħmilli innokli u għalhekk kien ikolli mmur kolli missija nagħti il-petni tiegħi lill-allima li kienet tieħu ħsieb il-kamra fejn konna nilbsu. Hi kienet titħaq tara tifla kbira ta' 11-il sena ma tafx tieħu ħsieb tagħha nfisha. Dana kollu kienet tagħmilli xari. Iżda mhux hekk bil-ħlewwa bħal Mari u jien ma tżardajtx ngħajjad bħalma kien jiġri kuljum taħt l-idejn ħelwin tal-parrina. Matul l-irtir stajt naraf sewwa li kont tifla żgħira li kienu jżelu bija u jieħdu ħsibi bħal ftit tfal oħra fid-dinja. L-aktar fost dawk li kienu blahom. Mari u Leon kienu jiġu kuljum flimkien mal-papa li kien iġib li kull xorta ta' ħlewiet. B'dan il-mod ma sofrejtx minn nuqqas tal-familja għalkemm kont il-bot minna u xejn ma dalla mis-sema sabiħ tal-irtir tiegħi. Kont noqgħod nisma' b'attenzjoni kbira t-tagħlim li kien jagħtina il-fader u kont ukoll nikteb fil-qosor dak li kien jgħidilna. Dwar il-ħsibijiet tiegħi ma rridx nikteb xejn għax sibt li żgur li kont sejra niftakarhom tajjeb kif ġara ta' bilħaq. Kien għalija ferħ kbir li kont immur mas-sorijiet għall-uffiċċju kollu għas-salmi. Għamilt li jarfuni f'nofs sħabi permezz ta' kurċifiż kbir li Lejon kienet tatni u li jiena lbist maċ-ċintura kif iżommuh il-missjonarji. Dan il-kurċifiż għajjem ejra qaddisa lis-sorijiet għax ħasbu li rid inkun nixbaħ lill-oħti l-Karmelitana meta kont nilbsu. Kien tassew minnu li Leja kienu jtiru ħsibijieti u kont naf li Pauline tiegħi kienet qiegħda fl-irtir bħali mhux biex Ġesu jingħata lilha imma biex hi tingħata lilu. Għax is-swora Njeża ta' Ġesu kienet qiegħda tagħmel l-irtir tagħha wkoll bitħejjija għall-professjoni fil-Karmelu Terezjan fl-istess jum tal-ewwel tqarbina ta' din uħta Teris. Għalhekk din il-ġabra fiskiet moddija fl-istennija kienet li għażiża għal darbtejn. Niftakar li darba filgħodu qaluli imur fl-infermerija għax kont qiegħda nisol ħafna. Minn x'in imrati l-għalliema kienu jieħdu ħsibi b'attenzjoni kbira hekk li mal-inqas uġigħ ta' ras jew jekk kienu jarawni xi ftit safranija aktar mis-soltu kienu jobatuni nieħu ftit arja jew immur nistrieħ fl-infermerija. Hawn rajt dieħla għaddejja lill-għażiża ċelin tiegħi li kienet kisbet il-permess biex tiġi tarani għalkemm kont fl-irtir u dan biex tagħtini santa li kienet toġobni wisq. Din kienet il-fjurċkejken tal-priġunier difin. Kienet ħobba wisq din is-santa. Kemm kienet ħaġa ħelwa lija li nirċievi din it-tifkira minn idejn ċelin li ma ħsibijiet ta' mħabba ma kellix bis-saħħa toħti. Lejliet il-jum il-kbir irċevejt l-assoluzzjoni għat-tieni darba. Il-qrara ġenerali ħallit paċi kbira f'ruħi u alla rrid li lanqas leħfef sħaba ma tiġi tħawwada. Wara nofsinhar tlabt maħfra lill-familja kollha li ġiet iżżurni, imma ma stajtx nitkellem minħabba dmuħ, kont imqanqla wisq. Pauline ma kienitx hemm, iżda jien ħassejt li kienet qrib tiegħi b'qalba kollha. Kienet batitli santa sabiħa permezz ta' Mari u ma xbajtx inħares lejha kollni mistaġba u nurija lil kulħadd biex jistaġbu biha huma wkoll. Kont ktibt li twajjeb direttur sabiex jiftakar fija fit-talb tiegħu u ngħidu li dalwaqt kont sejra nkun Karmelitana. Mbagħad hu jkun id-direttur anki fil-Karmelu. Dan huwa dak li seħħ 4 snin wara fil-fatt.
għax kien lilu li ftaħt ruħi beraħ meta kont fil-Karmelu, qed tgħidilna Teries. Mari tatni jitra minn għandu u tassew li kont ferħana għall-aħħar. Il-ferħat kollha ġewni flimkien f'daqqa waħda. Dak li l-aktar li tani gost fl-ittra tiegħu kienet din is-sentenza. Għada nitla l-artal, ġifieri mura qaddes, għalik u għal-Polin tiegħek. Polin u Teries fit-8 ta' Mejju naqdu ħaġa waħda aktar u aktar. Għax Ġesu der iħallathom flimkien waqt li jfawwarhom bil-grazzi tiegħu. Li sbaħjum fost il-jiem kollha sa fl-aħħar wasal. X'tifkiriet li ma nistax infisser bil-kliem ħallew fruħi. Li żar irqaqat ta' dak il-jum tas-sema, ilqgħu min kollu għena tas-sebħ. Il-bews kollu qima u ħlewwa tal-allima u tas-sħaba l-kbar. Il-kamra kbira mtliet bit-troffi bojgħod tal-borra li bihom kull tifla kienet tiġi mlibsa waħda wara l-oħra. Qed iħejruhom għall-proġett. Fuq kollox idħul fil-kappella. U l-kanta filgħodu fl-innu sabiħ, owar tal-qaddis li l-anġli jdawru. Ma rridx nidħol f'ħafna rqaqat. Għax hemm xi ħwejjeġ li jitilfu l-fwieħa tagħhom malli jinħarġu fl-arja. Hemm xi ħsibijiet tar-ruħ li ma jistgħux jiġu tradotti fil-lingwaġġ ta' din l-art bla ma jitilfu is-sens tas-sema u l-aktar ġewwieni tagħhom huma qishom dik iċ-ċaqa bajda li tingħata lir-rebbieħ u li fuqha hemm miktub isem li ħadd ma jaf ħlief min jirċeviha. Kemm kienet ħelwa l-ewwel bewsa ta' Ġesu lir-ruħi. Din kienet bewsa ta' mħabba. Jien ħassejtni maħbuba u għedt inħobbok, ninata lilek għal dejjem. Xi ġmiel ta' kliem. Ninata lilek għal dejjem. La kien hemm talbiet, la taqbidiet u lanqas sagrifiċċji minn żmien twil. Issa Ġesu u ċkejkna Teries kienu ħarsu lejn xulxin u fehmu lil xulxin. Dak il-jum ma kienx hemm aktar ħarsa biss imma tidwib f'xulxin. Hekk li ma kinux aktar tnejn. Ara xi ġmiel Teries kienet qebet bħalma qatra ilma tintilef fil-kobor bla qis tal-oċean. Ġesu baqa' waħdu. U kien is-Sid, is-Sultan. Teries lilu kienet talbitu ineħħila il-libertà tagħha għax il-libertà kienet beżżagħha. Lila li kienet tħossha hekk dgħajfa, hekk bla saħħa illi ridet issir ħaġa waħda mal-qawwa divina. Ejjew nixtiequh aħna wkoll dan eżis semmija. Il-għena tagħha kien kbir wisq biex tkun tista' żommu magħluq fiha u malajr dmuħ ħelu xarbila wiċċa baġeb kbir ta' sħaba li wara bdew jistaqsu lil xulxin għaliex bdiet tibki. Kien hemm xi ħaġa li ħawditha? Le, kien għax ma kellix lill-omma ħdejha jew lill-oħta li jitħobb ħafna u li hija Karmelitana. Ma femux li meta l-għena kollu tas-sema jiġi f'qalb, din il-qalb fl-eżilju ma tkunx tifla għalih bla ma xerret id-dmuħ. O le, tikteb Teries, l-mamma ma kienitx ħdejja fil-jum tal-ewwel tqarbina tiegħi, ma seta' jġibli ebda niket. Is-sema ma kienx fruħi u l-mamma ma kienitx ħadet post hemm żmien qabel. Għalhekk meta lqajt iż-żjara ta' Ġesu, ilqajt ukoll dik ta' ommi l-għażiża li berkitni u tenniet fil-ferħ tiegħi
U lanqas ma kbejt minħabba li Pauline ma kienieċ miegħi, bla dubju, kont inkun ħinja li kieku stajt nara ma' ġembi. Imma minn żmien qabel kont aċċettajt dan is-sagrifiċċju tiegħi. F'dak il-jum Elena biss mela qalbi u jiena naqat ma' dik li tatlila nfisha b'mod sħiħ lil dak li talilu nnifsu lili b'imħabba kbira. Tajta l-Pauline. Pauline ingħatat kollha kemm Alla u hi ħassiet li hi maquda kollha kemm hi ma' Ġesu fl-ewwel tqarbina. Wara nofsinhar, kont jien li qed l-att ta' konsagrazzjoni lill-Verġni Birka. Kienet ħaġa xierqa u sewwa li jiena tkellimt f'isem sħabi lill-Ommi tas-Sema. Jien li kont lift hekk kmieni fil-ħajja lill-Ommi ta' din l-art. Qed qalbi kollha jien u nkellimha. Jien u nikkonsagra lili nnifsi lilha bħal tifla żgħira li tinxtieħed f'dirajn omma u titlobha tħarisha. Hekk għamilt jien mal-Madonna qed tgħid. Jidilli lill-Verġni Birka żgur li ħarset lill-fjur ċkejken tagħha u tbissmitlu għax ma kinitx li fejqitu bit-tbissima li tidher. Ma kinitx li qiegħdet fil-kalċi tal-fjur ċkejken tagħha lil Ġesu tagħha, il-fjur tal-iliqi, il-ġilju tal-widien. Fil-għaxija mbagħad ta' dak il-jum sabiħ sibt ruħi mill-ġdid mal-familja tiegħi ta' din l-art. Diġà filgħodu wara l-qudiesa kont għannaqt lill-papà u lill-qraba eżis kollha tiegħi immissa din kienet il-laqa li fiha ġbarna flimkien mill-ġdid u l-papà qabad lir-reġina ċkejkna tiegħu minn ida u telaq biha lejn il-Karmelu. U hemm rajt lil Pauline li saret arusa ta' Ġesu, rajta bil-velu abjad tagħha bħal tiegħi u bil-kuruna tal-war tagħha. Elena tiegħi kien bla ebda mrar u ttamajt li nasal ħdejja malajr u magħha nistenna s-sema. Ma bqajtx bla ma ħassejt ħafna fil-festa tal-familja li kellna fil-għaxija tal-jum tal-ewwel tqarbina tiegħi. L-alloġġ li tani r-re tiegħi missiera oġobni bosta, iżda Elena tiegħi kien kalm u xejn ma ġie ħawwad lill-paċi ġewwinija tiegħi. Mari ħaditni f'kamrita fil-lejl li ġie wara dan il-jum sabiħ, għax il-jiem l-aktar imdawla warajhom ikollhom dejjem idlab u biss il-jum ta' tqarbina waħdanija u eterna tas-sema li għad ikun bla tmiem. Il-jum ta' wara l-ewwel tqarbina tiegħi kien sabiħ ukoll, iżda kien imħallat ma' ftit tal-malinkonija. Il-libsa mill-isbaħ li Mari kienet xtratli, ir-rigali kollha li kont lajt ma wlewlix lil qalbi. Ġesu biss seta' jagħmel dan u kont nixxenna għal dak il-waqt li fih stajt nirċevih fija għat-tieni darba. Madwar xahar wara l-ewwel tqarbina mort inqer għal festa ta' tluħ is-sema tal-mulej u azzardajt nitlob il-permess li nersaq tqarbina imqazza. Dak iż-żmien ma kinux jitqarbnu, kellhom iċ-ċans li jitqarbnu kuljum, anzi darbtejn kuljum bħalma għandna aħna biex aħna ħafna anke mill-ulied tagħna nħalluhom imċaħda. Araw Tereżina x'ħeġġa kellha. Kontra kull tama s-saċerdot tani dan il-permess u għalhekk kelli l-ferħ kbir li ninżira l-kubtejja fil-kanċell tal-mejda mqazza bejn il-papà u Mari. X'tifkira ħelwa ta' din it-tieni żjara ta' Ġesu żammejt fija.
id-dmuħ ġelbel maħaddejja mill-ġdid beħlewan li ma tistax titfisser u l-ħin kollu bdejt intenni li l-nifsi dan il-klim ta' San Pawl. Nejx imma mhux jien, iżda jgħix fija Kristu. Wara din it-qarbina, ix-xewqa tiegħi li nilqa' fija lill-Alla saret dejjem aktar u aktar kbira u ksibt il-permess li nersaq qarbin fil-festi ewlenin kollha. Lejliet dawn il-jiem ta' għena Mari kienet edni fuq il-kopp teja u tħejjini għalihom bħalma kienet għamlet għall-ewwel tqarbina. Niftakar meta darba kelmitni fuq it-tbatija u qalt li jien aktarx li ma kontx sejra ngħaddi minn din it-triq, imma li Alla kien sejjer iġurni dejjem hu bħal tifla żgħira. Il-għada ta' tqarbina tiegħi il-klim ta' Mari reġgħu ġew f'moħħi. Ħassejt titnissel f'qalbi xewqa kbira għad-tbatija u fl-istess ħin fil-ġewwieni tiegħi ħassejni żgura li Ġesu kien refali għad kbir ta' slaleb. Ħassejt nimfawra bil-faraġ li kull darba kien kbir illi nqisu bħala waħda mill-akbar grazzi ta' ħajti. Temnu intu, id-tbatija saret il-għaxqa tiegħi, kellha ħlewwit fija li kaxkruni lejha. Bla ma fimtom sewwa, sa dan iż-żmien kont sofrejt bla ma ħabbejt it-tbatija. Imma minn dakinhar ħassejt imħabba vera għad-tbatija. Ejjew eżis semmija, nixbħu għal-menu f'din. Ħasset għena għad-tbatija. Itwerret meta oħta qaltilha lilek mhux se jgħaddik mit-tbatija, le, ridet it-tbatija biex tkun tiġbha lill Muallem tagħha Ġesu. Mallum nifqu għawez is-semmija. Jien nixtieq insellem u nirringrazzja lilek li kont magħna għal dan il-programm. Il-paċi miegħek. Saint Teresa of the Roses, I will come to you each night, near the altar in the chapel, I will pray by candlelight. Saint Teresa of the Roses, won't you kindly hear my prayer?